Rio Mikallef ta' 41 sena mill-Marsa u David Tabone ta' 40 sena minn Naxxar ġew kundannati 14 sena ħabs bejniethom wara li fġuri kienu nstabu ħatja li konfoffaw f'każ serju ta' traffikar ta' droga. Mikallef ġie kundannat 8 snin priġunerija u multa ta' 15,000 euro, fil-waqt li Tabone kien ikkundannat 6 snin ħabs u multa ta' 10,000 euro. Il-qorti fis-sentenza tagħha qiset il-kondotta tal-akkużati u l-fatt li Rio Mikallef instab ħati wkoll li sar reċidiv. Il-qorti kkunsidrat anke l-fatt li l-verdett ma kienx wieħed unanimu. Waqt il-ġuri li ntemm fi-3 ta' April li għadda kien akkużat ukoll Derrin James Vella ta' 34 sena minn Birkirkara ma' żewġ tirġiel iżda kien ġie liberat mill-istess ġuri. Fis-sentenza tagħha l-qorti ordnat il-konfiska ta' droga ecstasy. Rio Mikallef instab ħati li konfoffa traffikar ta' kważi 2000 pillola ecstasy b'6 voti kontra 3. Il-ġurati sabu ħati wkoll li bih l-ecstasy u li kien fil-pussess tagħha f'ċirkostanzi li kienu jindikaw li ma kienx għall-użu personali b'7 voti favur u 2 kontra fiż-żewġ każijiet. David Tabone instab ħati li konfoffa traffikar ta' droga b'6 voti kontra 3 fil-waqt li l-ġuri liberaħ mir-reba' u l-5 akkuża. Min-naħa l-oħra Derrin James Vella instab mhux ħati b'8 voti kontra wieħed. It-tliet irġiel kienu qed jiffaċċjaw akkużi li kkonfoffaw biex jittraffikaw 1940 pillola ecstasy fl-2008. Il-ġurati kien ilhom jisimgħu l-evidenza mresqa mill-prosekuzzjoni sa mit-2 24 ta' Marzu.